għatkom ftit snilu, unsemmilkom l-irrakazzin, kif taħsbu fiħ, fiex tiftakru. Unbat nimxur qoddim fuq persuna li l-lum il-ġurnata permezz ta' anka l-film ta' Bohemian Rhapsody, Freddie Mercury raġaħa, ovvjament, raġaħa ċertu boost biex najtek. U għal-darbu ħanarġaw naħsbu fl-HIV. Pero jekk ikollok tistaqsin illum, isma' x'sar minn għall-HIV, qiegħda titkellmu fuqha, hawn kuxjenza dwar ikolli ngħid li hawn ftit nuqqas dwar dan. U allura anka bis-saħħa ta' Noilin illum għandna magħna lil Mark u lil Ryan illi flimkien qegħdin jaraw kif jagħmlu biex joħolqu iktar għarfien u iktar tagħlim għax it-tnejn imorru hand in hand. Ħanibda bik, Ryan. Għaxet narak tisħaqli aktar, tali. Kellimni fuq intom, minn intom, għallim bat naraw kan kif tħalt ma' Mark. Kif għas l-introduzzjoni għana zawċ NGOs differenti, per għedin naħdmu flimkien għax l-għanu għa simil ħafna. Jina ġej minn ħata HIV Malta. HIV Malta pratikament hija parti mill-Malta LGBTIQ Rights Movement, fejn pratikament rajna li kien hemm dan il-vacuum fl-istess żmien li kienet jaħdmu anke checkpoint fejn tkellem Mark, fejn m'aħniex insemmu biżejjed awareness fejn jidħol HIV. U ħassejna l-bżonn li kemm bħala NGO li dejjem provajna nagħtu importanza lil partijiet mill-komunità illi forsi ftit nisa jitkellmu dwarhom li aħna rridu noħolqu din l-awareness dwarha. U issu minn hemmhekk bdejna l-idea li noħolqu pjan fejn qed naħdmu fuq awareness u edukazzjoni fejn qegħdin nistiednu lin nies kemm jista' jkun illi jekk huma sesswalment attivi jittestjaw, però wkoll li għalina importanti li noffru sistema ta' support f'każ li persuna jkollha bżonn, kemm qabel u kemm wara li wieħed ikun jaf jew qabel jagħmel jieħu test u anke wara li jkun ħadd test u forsi jirrealizza li hemm bżonn ta' xi support fil-proċess kollu. U su dak huwa fuq xi ġbnejna l-idea ta' dejtu minn hemmhekk. U Mark? Anna minn Checkpoint Malta, aħna twaqqafna blan li fuq għandna missjoni b'tliet punti bażikament. L-ewwel punt kien li nqajmu għarfien dwar l-HIV għax ħafna nies kif qed inti qisu ma tantx għadha tissemma. U li dawn in-nies li huma HIV positive Jekk nwaf ftit m'għadix tissemma, mhux għax m'għadix teżisti. Eżatti. Għaliex jiena pprovajt ifittex statistika, però jidher li hawn numru ġewwa Malta li għandu l-HIV. Eżatt. Numru sustanzjali. Ma nafx bl-eżattu nibża nikkwota għax minn fejn sibta ma kienx daqshekk, però qed nitkellmu dwar mijiet, mhux qegħdin nitkellmu dwar għexieren, qegħdin nitkellmu dwar mijiet. Qed ngħidu around 400 presso poco. Biex nqajmu għarfien dwar l-HIV u dak li minn qed jgħix bl-HIV ma jkollux stigma jew jiġi diskriminat ħabba li jkollu l-HIV. It-tieni punt huwa li jkun l-aċċess għal trattament li kull persuna jkollha aċċess għal trattament kemm meta inti persuna li qed tgħix bl-HIV tieħu medication kif ukoll prevenzjoni, mediċina tapposta li tipprevjeni l-HIV. Kif ukoll kull persuna tkun taf l-status tagħha, sa by status I mean jekk intix HIV positive jew jekk intix HIV negative u dik fejn tidħol it-testing li semma Ryan. U għalhekk inaqattu flimkien biex intom tikkrew din speċi ta' dehra holistika biex ngħidlek anke dwar l-HIV. Nixtieq niċċara xi ħaġa għaliex ħanibda bi għaliex mela qabel tħan nagħtilkom l-HIV hija kondizzjoni jew marda. Nixtieq li nidħlu fiha hija kondizzjoni jew marda? Mela, l-HIV hija virus. That's what it is fl-aħħar mill-aħħar, human immunodeficiency virus. However, meta inti ssir taf, meta jkollok ir-riżultat li inti HIV positive, tista' tibda l-medikazzjoni, it-trattament li tikkontrollalek il-virus. Meta tikkontrollalek il-virus qed ngħidu li inti tista' tgħix biha, life expectancy hija near normal. U bażikament tiġi undetectable li tant kemm ikollok ma tantx ikollok virus fid-dem tiegħek li testijiet medikali ma jistgħux jirriżultaw. Ġifieri hija iktar kondizzjoni milli eżatt, respiratory condition. U ma tistax tiġi transmessa dik hija importanti ħafna li ħafna nies llum il-ġurnata. Meta inti tkun qiegħed fuq medication, ma tistax tiddetekti l-virus li ħafna nies illum il-ġurnata ma jafux. Mejja niċċaraw għadina għax naħseb waħda mill-affarijiet li tiġu tiġġieldu kontrija hija l-istigma illi jekk persuna għandha l-HIV
ma naslux idejna waraja, ma namlux pipi fl-istess toilet waraja, smajnijom dal-istejjer, ma nużawx l-istess tazza, ma nużawx l-istess furketta. X'inhija r-realtà persuna li għandha l-HIV, il-min tista' tinfetta u kif? Praticament biex isna naqdu żewġ punti li semmejna s'issa. Hemm l-ewwel punt li jekk persuna għandha l-HIV imma tieħu trattament kollu li hemm bżonn u dak li nsejħulu l-viral load ġi undetectable, jiġifieri meta jiġi ttestjat laqas jinstab bit-testijiet medici. Kemm id-dum toħadha dil-medici? Jiddependi, inti tkun qed tagħmel testijiet as you go along ġej meta inti sirt taf l-status tiegħek ta' HIV positive tibda medication. U hemmhekk jibdew isiru t-testijiet. Jekk dawk it-testijiet li jibdew isiru inti tiġi undetectable, tfisser li inti ma tistax titrażmetti l-virus. Għaliex il-viral load ngħidu l-ammont ta' virus li hemm fis-sistema tiegħek huwa tant baxx illi ma jistax jgħaddi għal persuna l-oħra. Però jekk iwaqfu il-medikazzjoni, jirġa' jirvilla biex tajtek il-virus? Il-virus jista' jirġa' jitla' iva. Jekk ma tibqax tieħu l-medikazzjoni b'mod kontinu, il-virus jirġa' jitla'. Ekku, ekku. Issa, dak huwa l-ewwel mod, ġifi f'dak il-każ jekk hemm undetectable viral load, mhux trażmettibbli. Li qed ngħidu mbagħad il-mistoqsija l-oħra ma kif tittieħ, għax ovvjament din żdejjem il-biża kif ħan jieħu l-HIV, kif ħad iġri. Fuq il-website tagħna hemm ħafna informazzjoni li jistgħu ifittxuha wkoll, però hemm punt importanti li inti biex il-virus jgħaddi minn persuna l-oħra irid ikun hemm jew kuntatt ta' dem ma' dem, jew f'relazzjoni sessuali li mhix protetta, ġifejn għandek il-sexual fluids ngħidulhom li jiġu trasmessi, jew millhom għal tarbija jew inkella sering jużati minn persuni infettata għal persuna li m'għandix l-HIV virus. Affarijiet l-oħra kollha ma jistgħux jittrażmettu. Jekk qed nagħna lil xi ħadd, jekk qed nixrob wara xi ħadd, jekk qed impoġġi wara xi ħadd, jekk bist il dak il-persuna. Laqas fil-bżieq ma nsibu li din tista' tiġi trasmessa minn persuna l-oħra. Persuna kif tirrealizza illi forsi għandha l-HIV? X'inhu ma l-ewwel sinjali? Mhux kulħadd juri sintomi, għalhekk aħna dejjem inħeġġu n-nies li huma sesswalment attivi li jiġu ttestjati. Ħafna nies li jkollhom sintomi they're very fever-like, ġifieri jintafgħulek il-glandoli, jitlalek id-deni, forsi jitlalek rax ma' ġismek, imma mhux kulħadd jippreżenta dawn is-sintomi, allura l-iktar mod biex inti tkun ċert mill-istatus tiegħek huwa li tiġi ttestjat mill-ġiru klinik. Jina naħseb ikun hemm indike li jekk inti qed ikollok relazzjoni sesswali ma' iktar minn persuna waħda, għandek iċ-ċans, allura għandek nassum. Però naħseb għandna bil-mentalità, u korreġuni jekk ngħid ħażin. Illi hija kondizzjoni jew xi ħaġa li taffettwa biss il-gejs. Naħseb minn hemmhekk tlaqna punto di partenza u naħseb għataw ħafna nies li jaħsbu hekk. Mhuwiex il-fatt. Fil-fatt hija xejn HIV huwa virus li ma jiddiskriminax. Għaliex huwa virus li jekk inti tkun f'kuntatt bil-mod kif semmejna ma' persuna li għandha li hija pożittiva l-HIV, inti trasmissjoni tista' ssir irrelevanti jekk inti x'mara, jekk inti x'raġel, il-ġeneru tiegħek, is-sesswalità tiegħek ma tagħmel ebda differenza. Jiġifieri għalkemm storikament irbatni hija mal-komunità gay, fil-verità nafu li hija widespread iktar fil-komunità tagħna. Dik naħseb li importanti ħa tkun ċara għax fil-verità jinħobb nsejħlu semmejtu fil-bidu inti ma' Freddie Mercury effect u koll. Issu reġa Bohemian Rhapsody reġa għam b'daqqa waħda l-idea tiegħu, però fil-realtà nafu li l-HIV huwa xi ħaġa ma jiddiskriminax. U anyone can be tested positive. Għalhekk importanti semmejna testing, iġu l-ġiju klinika, għalhekk huwa importanti li inti tmur tittesti jekk inti sesswalment attiv ma' persuni oħra mhux f'relazzjoni stabbli monogami, ġifieri bejn koppja li taf minnhom u dejjem minnhom, li tittestja huwa importanti mhux biss għall-HIV. Ġi t-testijiet isiru għal l-STIs l-oħra kollha, ġifieri dejjem huwa importanti, għandek xi jew m'għandek xi sintomi, jekk int sesswalment attiv ma' iktar minn persuna waħda jew sesswalment attiv mhux b'mod protett,
Ovvjament. U għonek titħol element tal-importanza tal-protezzjoni, mux sempliciment biex persuna ma tinqabax tqila, pero anke minħabba dawn il-mard li huma trasmess sesswalment. Nafu li qed nitkellmu dwar l-HIV però hemm ħafna u jistgħu jikkondizzjonawlek ħajtek għal dejjem. Ikollok 17-il sena, 18-il sena, għadek ħatibda l-ħajja u l-ħajja tiġi kondizzjonata għal dejjem. Anke llum il-ġurnata minħabba il-millat sesswali, il-fluidità li hawn li bniedem il-lum għandu attrazzjoni lejn is-sess oppost l-għada għandu relazzjoni ma persuna tal-istess sess, naħseb hemm iktar il-periklu li. Il-periklu naħseb iktar assoċjat. Hemm it-traskuraġni. Ma li jkollok relazzjoni sessuali ma' iktar minn persuna waħda iktar mill-fluidità per se. Jiġifieri iktar ġiegħ mill-punt tista' tkun persuna li għandek attrazzjoni lej għalej persuna ta' ġenru wieħed eżempju ġuvni li jinteressaw biss it-tfajliet, però imur ma iktar minn tfajla waħda, jirriskju huwa identiku. U anke ma rrid indaħħal l-ebda fliles f'moħħat, però anke jekk ikollok relazzjoni ma' persuna waħda, imbilli tmur tiċċekkja naħseb ma jkunx ħażin għax inti dik il-persuna ma tafx x'inhi tagħmel, ma rridx indaħħal. Però iż-żgħar speċjalment fejn hemm l-element ta' avventura ġo fihom, naħseb iż-żgħar għandhom jiġu mrawma li għall-inqas periodikament mur għamel test. Eżatt. Bħalma nagħmlu test għaddej mal-ħafna affarijiet. Kemm jista' jibqa' dormant il-virus qabel jibda' jaġixxi b'mod negattiv, qabel inti bla ma trid ikollok tieħu l-kura. Aħna nħeġġu li meta ikollok riżultat pożittiv tibda l-kura mill-ewwel. Le ngħidu persuna għandha ħadet kellha l-kuntatt sesswali u allura għandha l-HIV, għandha l-virus fuqha. Kemm tista' ddum persuna qabel tirrealizza li kkuntattat kellha dal-kuntatt mal-virus? M'hemmx żmien. M'hemmx żmien. Jridi taf tgħix sena ma' persuni oħra biex niftehmu u sadattant ma tirrealizzax li hija infettata. Għalhekk hija importanti li persuna dejjem tmur titessja ruha għax inti kif għedna mhux dejjem ikollok is-sintomi jidhru, ġifieri ma tistax tkun taf for sure. Però intom semmejtu wkoll il-prevenzjoni. Il-prevenzjoni kif taħdem? Ekku, ġifieri prattikament illum għandna medikazzjoni oħra wkoll preventiva fejn hija l-formula tagħha sempliċi ħafna hija pinnola ta' kuljum. Li tissejħ il-PrEP, hija pre-exposure prophylaxis, jiġri qabel jien niġi espost, nieħu din il-medication, u jekk din noħodha b'kontinwità u kif suppost, tista' tnaqqas li r-riskju ta' infezzjoni minn HIV għal 99%, jiġri huwa għoli ħafna. Niġri ċansis li ma tiġix HIV positive każ li tkun f'kuntatt ma' xi ħadd li hu HIV positive huwa biex ngħidu hekk għoli ħafna. Tbeżdani għax tagħti ċertu libertà. Libertà. Issa kinti tajtu ja ħanħodha. Birth control, lo. Però tiskanta, ġifieri għadna ġejjin ukoll minn konferenza l-weekend li għadda. Ir-riċerka kollhom kien turi li fejn l-użu tal-PrEP qed jiġi b'mod tajjeb, ġi hawnhekk forsi nagħmlu bracket importanti, il-PrEP tista' tintuża biss dil-preventive medicine tista' tintuża biss wara li jkollok preskrizzjoni mill-GU Clinic. Għaliex tista' ġib komplikazzjonijiet jekk persuna tintuża. Sorry, persona tuża il-preventive pill jekk hi diġà HIV positive. Jiġik tista' tikkomplika ħafna is-sitwazzjoni medika tagħhom wara biex jieħdu the actual treatment. Tista' titjed kemm minn raġel u mara ma taffetwa ma nafx il-fertilità, taffetwa. Side effects. Issa ma rajniex riċerka li turi taffetwa b'xi mod. U għalhekk huwa importanti li jsir it-test li jitkellmu mal-professjonisti li hemm fil-ġiu. U hemmhekk isiru s-suġġerimenti li hemm bżonn, bi għandhom jieħdu consideration is-saħħa b'mod sħiħ tal-persuna. Alright, jiġifieri jekk ikun hemm xi riski ta' saħħa, it-tobba jgħidulek. U dik hija importanti li ngħidu. Fi żmien anke għall-films, niftakar għall-film ta' Tom Hanks, kienet turi li l-HIV hija ħafna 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 tbatija, hija speċi meta ta' twassal għall-lejt qed ngħidu. Ħafna ħafna tbatija u finalment mewt prematur. Illum għal-grazzja tal-la madux il-każ.
Ija minħabba dil-medicina li qed issemmi inti, dil-prep, jew hija l-medicina l-oħra li tingħata meta persuna tiġi diagnosed. Nara mit-tnejn. Nara mit-tnejn. Għax il-prep ovvjament qed tipproteġik biex inti ma tiġix trasmetta u tiġi HIV positive. Però dawk li huma HIV positive, peress li għandhom il-virus under control, inti dik qed tisaħħallek l-immune system u qed tipproteġik ħalli mhux ħadd iżviluppalek fejts l-AIDS hija meta Basikament il-viral load tiegħek jiġi out of control, ma mhux qed jiġi kontrollat iktar, u tiġi syndrome li inti l-immune system inqered lek u għandek ħafna rissju ta' opportunistic infections, custom out, ċiri hemmhekk jibda l-komplikazzjonijiet medikali tas-saħħa. Imma jekk inti qiegħed fuq din it-treatment, then it's all under control. Sakemm tkun HIV positive tista' titratta. Però once li tiġi f'livell ta' AIDS mbagħad qatt m'hemm xejn li jiġifieri. U x'hekk, hekk qed nifhem sew. Le, I mean jekk inti kollok jekk inti eżempju tiġi każ ta' AIDS, xorta hemm chance that you come back from it, they will still give you the medication kif suppost. U hopefully terġa' l-immune system jerġa' jitla u l-virus jerġa' jiġi under control. Ovvjament, tittaqba' dak hemm jista' jkun malajr ħalli ma sarx dak il-punt. Kont qed tgħidli li tagħtu anke għajnuna speċi support. X'tip ta' support? Ekku, il-mod tal-LGBTQ right movement, ġifieri bħala parti mill-suq offshoot ukoll tagħha huwa l-Rainbow Support Services. Fej pratikament għandu numru ta' professjonisti li għedin available. Jistgħu anke jitlu fuq il-Facebook post page tagħna ta' HIV Malta u nikkuntattjahom magħhom jew kellha Rainbow Support direttament magħhom. Fej pratikament nistgħu nissapportjaw il-persuna fuq ħafna aspetti differenti. Ġifieri s'issa ħdimna ħafna fuq aspetti ta' persuni din jippruvaw jaraw is-sesswalità tagħhom, forsi kif ħajkkomunikaw man-nies ta' madwarhom, mal-familja u support ieħor. Però anke support li jekk jiena qed nibżammu nagħmel it-testing. Forsi għandek bżonn ftit dik l-imbuttatura biex anke ċempel tagħmel l-ewwel appuntament. Sfortunatament għandna ħafna dil-biża'. Imma nistani xumma jena, għalix anka l-fat li titmur l-ġiju klinik, jitta naqra skom da, għallura għalsa kem ta' mell ewwel pass. Ekku, l-le, għalek għed nafu dan il-sapport, għaxan fil tisa tkun diffiċli. Fil-verita nafu li mbatt emmek, you well taken care of, ġiviri ħatmur emmek, ħajper un professjonist li ħajħedu xsib li inti huwa kollox anonimu, di importanti huwa kollox anonimu, inti tinata numru pratikament biex anka għed t-istenna li smid ma jistenna mkien. Iġifieri s-servizz hemmhekk imbagħad huwa servizz li huwa tajjeb ħafna. Però li qegħdin naraw qisu l-ewwel pass jaf ikun diffiċli hekk hemm is-support tagħna. U hemm is-support tagħna wkoll f'każ li l-persuna tittestja u forsi tinduna li hija HIV positive. U hemmhekk fejn aħna l-esperjenza u li din fiha anke se esperjenza li tkun trawmatika. Fejn tibda waħda tħossok iżolat, il-min tista' tgħid, il-min ma tistax tgħid, x'ħaj jiġri minn il-qudiem, x'ħaj jiġri ma' sħabi ta' madwari, jiġi u huwa żmien lonely li ħafna. U aħna hemmhekk qed nixtieq nenfasizzaw li support jeżisti. U li jekk persuna dejjem minn din il-fażi, tista' tikkuntattjana u aħna numru ta' professjonisti fejn dawn jistgħu jissapportjaw il-persuna f'din it-transition biex ngħidu hekk għall-fażi oħra tal-ħajja. Għaliex kif semmejna fil-bidu aħna l-istigmi għax ġiet niġġieldu bis-saħħa u stigma tista' tkun b'żewġ modi, diretta jew indiretta. Inti tista' toħloq stigma billi l-persuna b'mod ċar taqtaħħa minn kollox. Però b'mod indiretti nista' noħloq stigma billi n-nies ta' madwar il-persuna jibdew jiġu maqtuwajn għal awtomatikament milli inti taqta' eżempju il-familja tissapportjak, imma allura l-familja mhux tiġi supported minn nies ta' barra. U b'mod indiretta hemmhekk rġgħet tistigmatizza l-persuna. Jiġri qegħdin naħdmu ħafna fuq l-awareness u support li huwa importanti ħafna, mhux għax ma nemmnux li persuna kapaċi weħda, imma li x'nafu li tista' tkun kemm trawmatika kif ukoll diffiċli għal persuna u għal ta' madwaru. Naħseb qegħdin tagħmlu biċċa xogħol sew għaliex meta persuna tinstab f'dik is-sitwazzjoni kemm huwa importanti bħal f'kull sitwazzjoni oħra mallum meta inti ssib xi ħadd anke miżerjament jisimak u jista' jifhmek, diġà aħna ngħidu qishekk taqsam l-ġieħ u taqsam is-salib illi tkun qed iġġorr li dak il-ħin. Huwa salib kbir ġifieri. Naħseb barra li x-xogħol tajjeb li qed tagħmlu intom għal min jista' jkun infettat, naħseb nappella lil kulħadd kemm importanti li dawk li jaħsbu
li huma m'għandhomx problema x'ma jgħixux ċerta stil ta' ħajja, imma għandhom id-dmir li jsiru jafu id-dettalji u kif tista' tiġi trasmessa biex xi ħadd mill-familja tagħhom li jħobbu jaqaf din il-kondizzjoni jkun jafu kif jibqgħu jħobbuh jew iħobbuha mingħajr ma huma stess jibdew għax inti bniedem li mhux informat tajjeb ma tteħx tort libża għax kulħadd jibżgħal saħħtu. Però każ partikolari fejn litteralment qasbaqgħu fl-istess restorant. Għaliex bdew jibżgħu illi ħajjuża xi furketta jew marfa u mbagħad ħadd intuża għandhom ġifieri u ħaddu tfal u ħarġuhom il-barra. U inti bla ma trid tgħid mhux ovvja tipproteġi tfal imma le, proteġi lilek nifsek billi tkun taf is-sitwazzjoni kif inhi. Għaw ħafna iktar affarijiet tal-biża milli tkun mill-furketta milli ma nkunux nafu bihom, ġifieri ara nkunu nafu eżatt dwar dak li hawn madwarna. Iktar dettalji sibuhom fuq il-paġna tal-Facebook tagħna fejn Erika tella tilkom id-dettalji ħalli anke jekk tisiru tafu anke b'mod anonimu kontat jawhom. M'hemmx età, m'hemmx sess, m'hemmx reliġjon, m'hemmx kulur. Xi ħaġa li tista' taffettwa l-kull persuna li qiegħda ssegwina nawguraw lilek. Nawguraw li qegħdin nitkellmu ma' ħajtu ħadd ma jkollu bżonn dan il-pariri, però iva, tista' taffettwa kulħadd, proset Ryan, proset Mark, ta' din l-inizjattiva li qed tieħdu flimkien biex anke twasslu dan il-messaġġ. Thank you. Grazie. So it was a pleasure, eh? Ngħid intom, kemm tonħelmien, bissima sabiħa illi tok jaxir titkellem magħhom. Ħanmur naqra waħdi jiena. Għaliex, ħajjar.